Bħala parti mill-ġimgħa servizz pubbliku, ħaddiema fis-settur pubbliku offrew nofsinhar ta' xogħol volontarju. Il-ħaddiema għamlu xogħol ta' manutenzjoni, tindif, tibjiet u anki xogħol ta' ġardinaġġ. B'kollox mill-ħin ta' volontarjat benefikaw 7 tidjar u għaqdiet mhux governattivi. Dawn huma Dar Islim, il-Fondazzjoni Richmond, Dar Fradigu u l-Young People's Unit tal-Isptar Monte Carmeli. F'Għawdex ħaddiema fis-settur pubbliku għamlu xogħol volontarju f'Dar Giuseppa De Bono, l-Oasi u l-Fondazzjoni Arka. One News żar Dar Islima fejn fiha kien hemm ħaddiema li jagħmlu xogħol ta' tibjiet. Jina li għax volontarjat inħobbu għax anke barra minn Malta ġieli mort. Imma li tagħti kultant servizz il-komunità, hija xi ħaġa sabiħa. Hija esperjenza sabiħa li ċiviltana dil-opportunità li wara kollox hija sabiħa x'tagħti ħinek għal ħaddieħor. L-aktar ministeru li minnu rekorrew ħaddiema f'din l-inizjattiva se jkunu qed jingħataw rikonoxximent waqt l-attività nirrikonoxxu x-xogħol illi se ssir il-ħamis 29 ta' Jannar.